Karl, inti espert fil-materjali tal-bini. Fejn hemm bżon insulazzjoni fid-djar tagħna? Fid-djar tagħna u fil-bini kollu nibdu għandna bżonn insulazzjoni f'kull element li jmissma barra bażikament biex inżommu sħana ġewwa jew inkella nżommuha barra u l-bini tagħna jibqa' kiesaħ jew sħun skont l-istaġun u skont kif inukomdu għal min qed jużah. Ovvjament l-insulazzjoni tista' tkun il-binja nnifisha, ġifieri l-elementi li nużaw biex nibnu, l-bricks, l-konkos, ikun minnu nnifsu ikun diġa għandu propri karatteristiċi ta' insulazzjoni. Bħalmu għadan, uxek? Dik hija briksa li magħmula minn materjal biksa ħafifa wkoll, materjal li jinsula kontra l-kesħa u sħana minnu. Mal-ħetan hemm dik li t-talja ngħidu la kappotto. Li jiġifieri coat. Di x'inhi din cappotto? Bażikament cappotto hija coat kif qed inti, xi ħaġa li tgħati l-binja u tipproteġiha tagħmilha layer minn barra ħalli tipproteġiha kontra l-kesħa u sħana. Cappotto hija l-kelma jinżaw it-Taljani u aħna nużawha wkoll bl-Ingliż forsi hija external thermal insulation u magħmula minn materjali differenti skont il-bżonn u skont l-użu. Prodotti hemm li nistgħu nużaw għall-kappotto? Għall-kappotto nistgħu nużaw prodott bħal EPS li huwa tradizzjonalment magħruf bħala ġablo li għandna hawnhekk, jew anke XPS dan il-blu li jiġi ħxuni differenti. Anke materjal magħmul minn prodotti minerali bħalm hija din il-folja taw, tagħtu nduża anke minn ġewwa. U mbagħad hemm prodotti magħmulin minn polyurethane foam bħalma ma daw. Ġifieri prodotti hemm ħafna fil-verità skont l-użu tal-binja, skont x'karatteristiċi wieħed qed ifittex, skont xi ħxun għandu fejn jaħdem ukoll, ġifieri l-prodotti fis-suq hawn ħafna. Ma hawnhekk għandna wkoll build-up ngħidula tagħha sample biex turi kif tissir fejn għandek l-istruttura, il-folja teħel bil-kollha ma' l-istruttura u b'daw il-za posta jisom msimer apposta, u mbagħad tiġi tinkesa u tiffinixxja ruha skont il-kulur jew l-estetika tal-binja nifisha. Dal-programm qed nippruvaw nagħtu idejat il-min qed jibni jew ħajibni, u anke l-min għandu binja eżistenti. Xi ħut minn dawn l-affarijiet li semmejtilna jistgħu jużhom minn diġà għandu dar wieħed jgħix fiha? Ovvjament, meta inti għandek binja eżistenti, mhux dejjem se tagħmel insulation minn barra jew minn fuq jew mill-ġenb kif tixtieq. Dak il-każ hemm prodott li se tuża minn ġewwa, għax inti forsi fuq il-faċċata da' antika jew għandha xi lavur jew għedha f'żona li ma tistax tagħmel finishes moderni għax hija żona antika. Allura nistgħu naħdmu minn ġewwa. Jkollna prodotti apposta li tistenti tuża fuq il-ħajt tiegħek minn ġewwa, anke mis-saqaf minn ġewwa. Li mbagħad tiksihom, tbajjadhom, eventwalment inti ma tindunax l'għandek l-insulation imma l-binja tiegħek tkun fil-verità insulated xorta waħda. Tkellimna fuq il-ħitan, tkellimna fuq is-saqaf, l-art. Dik il-kesħa li titla' minn mal-blat tal-bini, jeżistix ħaġa li tista' tagħmel? Iva, normalment nużaw prodotti bħal dawn li huma forom tal-plastik, bażikament li inti tkun tista' tagħti l-art tal-konkos fuqhom jew il-madum biex taqtaħħa minn mal-blat u taħta jkun hemm spazju ventilat fejn sew l-ilma sew l-umditajiet li jkun hemm jiskulaw mingħajr ma jxarbu, ma jumdaw, ma jkesħu l-art u l-finishes tagħna.